Mhux bidla sempliċement għax iddejjaq dak li hemm, imma bidla għall-aħjar u bidla għax li tagħmel sens u għax hemm bżonna. Jien nerġa' ngħid naħseb f'dawn is-snin kollha ta' gvern nazzjonalista saru affarijiet tajbin, ħadd ma jmerreħ dak. Naħseb li saru l-iżbalji wkoll. Naħseb li issa wasalna f'punt storiku fejn f'din l-elezzjoni li ġejja mhix sempliċement dwar għażla ta' gvern, hija wkoll dwar għażla ta' triq li dan il-pajjiż irid jieħu. 8 ijiem il-bot mill-elezzjoni ġenerali, dan kien l-appell tal-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt id-dibattitu bejn il-mexxejja politiċi fuq Xarra Bank. Il-poplu jrid jażel bejn politika tal-passat u l-politika tal-futur, fejn iridu nażlu jew inkomplu bil-politika tal-blu u l-aħmar jew inkella nagħmlu sforz veru nazzjonali biex nibdew kapitlu ġdid fl-istorja ta' pajjiżna. L-antana huwa li jkollna pajjiż fejn ma jkunx jott il-mintaf imma jkun jott xtaf. Biex isir dan hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Aħna bidla fid-direzzjoni rriduha sabiex l-ewwel nett in-nies jkollhom kontijiet tad-dawlu tal-ilma orħos li permezz tagħhom jifdallek aktar flus fil-but, li permezz tagħhom l-ekonomija tibda tieħu r-ruħ, jinħolqu aktar postijiet tax-xogħol, insalvaw il-postijiet tax-xogħol u li fil-verità l-ekonomija tibda mixja il-qudiem. Iridu bidla fid-direzzjoni għax is-sistema ta' trasport pubbliku kif inhi kienet fallimentari. Iva għandna karozzi tal-linja ġodda, isbaħ u jniġsu inqas. Imma r-rotol diżastru. Għandna bżonn bidla fid-direzzjoni jekk nerġa' mmur fuq il-qasam ambjentali għax ma jistax jkun li jkollna power stations li jnitsu bħal dawk li għandna. Hemm bżonn power stations li jaħdmu bil-gass. Bidla fid-direzzjoni għandna bżonna biex in-nies ma jibqgħux fil-kuriduri tal-isptarijiet jistennew waiting list ma jispiċċaw qatt. Bidla fid-direzzjoni għandna bżonna sabiex fil-qasam tal-edukazzjoni fejn diġà qed inkisbu suċċessi nimmiraw li jkollna l-inqas numru ta' nies possibbli, ta' studenti possibbli, ta' żgħażagħ illi jitilqu mill-iskola wara 16-il sena u għalhekk qegħdin nipprovdu l-garanzija għaż-żgħażagħ. Iżda l-ikbar bidla li pajjiżna għandu bżonn hija waħda ta' mentalità, saħaq Joseph Muscat. L-ikbar bidla fid-direzzjoni hija fil-mentalità li ma naħsbux bil-kulur tal-uċuħ tal-aħmar u tal-blu imma nħarsu lejn in-nies skont dak li jafu u mhux skont lil min jafu. B'kuntrast il-Prim Ministru Lorenz Gonzi baqa' jiġġustifika l-politika diviżiva tal-aħmar u l-blu. U vera għandna l-kuluri tagħna, għandu l-kulur aħmar jien għandi l-kulur blu, dawk huma l-kuluri ta' vera ma naħbuhomx. Matul id-dibattitu Lorenz Gonzi għal aktar minn darba iddikjara li pajjiżna m'għandux ibiddel id-direzzjoni. Nieqpa' nisma' b'attenzjoni dak li qed jgħid Dr. Muscat, però xorta nieqpa' ma nifhimx x'jrid ibiddel fid-direzzjoni. Għalfejn għandi nbiddel id-direzzjoni. Ma rridx nissogra nbiddel Dr. Muscat. Mixin f'direzzjoni tajba, id-direzzjoni hi b'saħħitha u alla ħares inbidluha. Joseph Muscat spjega kif bid-direzzjoni li l-pajjiż mixi fiha b'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru żdied il-qatt. Għal 11-il xahar konsekuttiv ir-rata ta' qatt f'pajjiżna żdiedet. Jiġifieri ilna 11-il xahar wara l-ieħor taħt Dr. Gonzi fejn minkejja qed jitkellem dwar ix-xogħol mhux qed jiddeliverjah ix-xogħol għax il-qatt qiegħed jiżdied. Jumejn ilu qal li l-żgħażagħ illi qegħdin jirreġistraw li mhumiex qegħdin fid-dinja tax-xogħol huwa numru żgħir, kważi irrelevanti. 4600 żagħżugħ u żagħżugħa skont il-Labour Force Survey. Meta inti għandek problema u ma tirrikonoxxihiex, ma għamilx l-ewwel pass sabiex issolvija. Fl-istess ħin waqt li ħafna ħaddiema kienu mweda xogħol garantit mingħand Lorenz Gonzi, riżultat tad-diżonestà politika tal-Prim Ministru fl-aħħar 5 snin spiċċaw bla xogħol. Jien naħseb li hija diżonestà politika kbira. Illi inti qed titkellem b'dan il-mod dwar din l-entità. Taf sewwa daqsi li l-problema ma bdietx wara 8 ta' Marzu tal-2008 u xorta lil dawn il-ħaddiema għażilt li tiktbilhom ittra tagħtihom assigurazzjoni li ma kinitx minnha u tħadd bihom. Joseph Muscat żied li d-direzzjoni għal futur li qed joffri l-Prim Ministru mhix realistika. U l-Bank Ċentrali ta' Malta qal li r-rata ta' tkabbir tal-ekonomija tagħna ħad tkun din is-sena 1.6%. Fil-programm tagħkom qed itbassru daħħa jkun 2.3%, differenza abissimali. Laqqas il-Bank Ċentrali ta' Malta mu qed jemminkom xi jfisser dan kollu. Ħajkollok problemi jekk tiġi biex itwettaq dak li qed tipproponi jew inkella tagħmel kif diġà għamilt f'din il-leġislatura. Jiġifieri kif tgħaddi l-elezzjoni tgħid qed tara l-maltemp, forsi terġa' tieħu 500 żieda imma lin-nies ma tihomx dak li wettu.
Fid-dibattitu ħasem ukoll iċ-Chairman tal-Alternattiva Demokratika Michael Briguglio li spjega li b'vot għall-alternattiva ikun hemm vuċi oħra fil-Parlament.